F'indirizz qasir lin-nazzjon il-President ta' Malta George Vella reġa' appella għal kalma f'dan il-mument delikat għal pajjiżna. Qiegħed mill-ġdid nitlob lill-poplu kollu għal kalma u biex kulħadd ikun konxu ta' responsabbiltajiet li jġorr. Nappella biex f'ambjent iktar kalm u l-bogħod minn reazzjonijiet spontanji narblu ċ-ċirkostanzi li għaddejjin minnhom. U ninaqdu biex flimkien bla ma nħarsu lejn wiċċ ħadd naraw li nħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom u li sseħħ il-ġustizzja. Dr. Vella żied jgħid li b'dan il-mod inkunu nistgħu bil-mod il-mod nibdew lura it-triq għan-normalità. Il-President ta' Malta qal li hemm stennija minnu biex ikun strument biex jiġi evitat l-ar jekk is-sitwazzjoni fil-pajjiż tkompli tiggrava. Tenna li huwa qed jagħmel kollox li titlob il-Kostituzzjoni ta' Malta. Kuljum li għaddi da tikber l-istennija minni biex inkun strument biex jiġi evitat l-ar li jista' jiżviluppa jekk is-sitwazzjoni li għandna f'pajjiżna bħalissa tkompli tiggrava. Spjegat diġà fi stqarrija ħriġt fl-ewwel ta' Diċembru x'inhuma l-parametri li tħallini naħdem fihom il-Kostituzzjoni ta' Malta. Nerġa' ntenni li qed nagħmel dak kollu li titlob minni l-Kostituzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.